Minnar il-ġima 5 ta' ġunju il-Prim-Ministru Robert Abela ħabbar li ser jirġaj jiftaħ kollox fil-waqt li l ajruport ser jinfetaħ mill ewwel tal-Ulju. F'intervista fuq il-medja tal-Partit Laburista, Abela fisser is situazzjoni prezenti ta' pajizna bħala wahda li etressaqna lejn in-normalità u għal li l-pandemija tal-Covid-19 tinsab warajna. Rastante, zvela illi it tnejn ser kuni it-neħija ta' numru ta' restrizzjoni jitohra fostum il-ftuħ tal ġimż L-statistika turi moċar ħafna illi il-Covid ija warajna. Jaw se nirritornaw għal normalita sħiħa. Dem jekk għanna ġimż li ma kienu xiet joperaw jitlu l u jaħdmu. Friday nistaw nitkellmu 5 ta' Ġunju li verament imxejna l għal din il-normalita. Roberta Bela ħabbar li l-aeroport u l-portijiet ta' pajizna ser kunu għet jiftħu bibinta bibin mill ħom ta' l-ulju propju skont u pajizna resa lejn normalità sħiħa. Min l-appelli kontinwi tal-professur Charmaine Gauċi u deputat pre-ministru Chris Fern illi il pubbliku għandu għajżom l-attenzjoni u l-kautela. L-erba u għed tal-ulju 2020 jiftħu l-aeroport u l-portijiet, emmek setku milestone oħra importanti, mizuri prekawzjonari normali li mumiex overboard, mumiex sekunu xie mizuri li kunu overboard li l-turist jajdu l-għan aeroport miftu ħimma iġiġ lej Malta. Tan il-diskors wasal wara ġimma ipsa għal pajizna fejn til-fuħajitum tlet persuni kawza tal-pandemija Il-mexej laburista ħabbar ukoll li nhar it-tnejn ta' Ġunju il-poplu ser kun qed preżentat budget multimiljunarju deskrit minnu bħala aggressiv. Għalkemm imkien ma semma li dan il-pjan se jitħabbar wara li Malta ser madwar biljun euro mill-Unjoni Ewropea fosthom 300 miljun fondi diretti. F'intervista, Roberta Bella ħabbar anke l-intenzjoni tiegħu li jaħfer il-multi li nataw mill-Pulizija bħafna xoħol u sagrifiċi kontra dawk illi abbużaw mid-dretti li il-professur Charmaine Gawċi. Intant, fost id-diversi attakki partiġjani illi għamel il-Prim-Ministru fetaħ attak ġdijt fuq il-Deputat Nazjonalista Jason Azzopardi. Jina ma jill-les li La naħfer u lanqas ninsa. Fuq il-medja Laburista, il prim ministru Robert Abela semma li l-istatistika tinsab favorriħe, minkejja li din il-ġemma ċifri mill-NSO u il li fl-ewwel xhur tas-sena il-qadżiet bi 11,000.